Għandu 53 sena is-sid vittma tal-COVID-19 f'pajjiżna sa issa l-iżgħar vittma tal-virus f'Malta. Aron Asa, konsulent u kirurgu tal-qalb, lettur fid-Dipartiment tal-Anatomija fl-Università ta' Malta. U kien ammirat minn bosta akademiċi u kollegi għall-intelligenza u l-abbiltajiet tiegħu. Illum nibdew b'aħbar ħażina fejn sfortunatament nħabbru li għandna 6 mewt ta' persuna li konna nafu li diġà huwa pożittiv, persuna ta' 53 sena li miet matul dan il-lejl. Dan kien persuna li ġa konna konfermajnih li huwa pożittiv u kien persuna li kellu kundizzjoni kronika medika. Net News jista' jikkonferma li l-professur Asa kien ilu diversi xhur l-isptar Mater Dei, madankollu mistoqsija biex tikkonferma s-sala fejn kien rikoverat, il-professur Xarmen Gawċi baqgħet ma taġ dettalji meta wara nofsinhar waslet il-bulettin mediku tagħha. U mifhum li mill-istess sala kien hemm 6 ħaddiema tas-saħħa li riżultaw pożittivi għal COVID. Aron Asa kien ittestja pożittiv fil-jiem li għaddew u kmieni l-erba' filgħodu s-sit netnews.com.mt żvela li kien tilef ħajtu kawża tal-virus. Il-professur Asa kien miżżewweġ u kellu żewġ titfal, Sara u Ħana. Ftit wara l-mewt ta' missiera, bintu Ħana tellet post fuq Facebook fejn esprimiet id-dieqa tagħha u l-imħabba immensa lejn missiera. Hi qalet li ħafna kienu jammirawh u li kienet se timmissjah ħafna. Barra l-qraba kienu bosta dawk li permezz tal-medja soċjali esprimew is-soba tagħhom għat-telfa ta' Aron Asa li ġie deskritt bħala kirurgu brillanti u akademiku mill-aqwa. Intant meta indirizzat lil medja s-Superintendent tas-Saħħa Pubblika qalet li żewġ persuni oħra kienu fiequ biex issa huma 436 il-persuni li fiequ mill-COVID-19. Dan fil-waqt li hemm żewġ każi ġodda ta' persuni li ttestjaw pożittivi. L-ewwel każ hu ta' tfajla ta' 24 sena li kienet fi kwarantina u li tgħix ma' persuna oħra li taħdem Mater Dei li kienet ittestjat pożittiva aktar kmieni. Il-każ ieħor hu ta' mara ta' 33 sena li hija ħaddiema tas-saħħa fl-isptar Caringrek. Hi żviluppat sintomi t-tlieta u kienet ħadmet l-aħħar nhar il-ġimgħa. Il-każijiet li kellna llum ħalmenna wieħed huwa healthcare worker li jaħdem Caringrek, taħdem Caringrek u l-oħra hija household contact ta' healthcare worker oħra li kienet propju taħdem Mater Dei. Għalkemm issa jidher li l-firxa tal-virus fil-komunità hija kontrollata, mhux l-istess jidher li s-sitwazzjoni fl-isptarijiet. Dawn l-aħħar żewġ każi itellgħu għal 508 il-każi totali irreġistrati f'pajjiżna.